Mijiet ta' persuni taw kelma lil Partit Laburista li huma determinati li jkunu parti mit-Team PL, it-tim ta' volontiera tal-Partit Laburista. Dan matul il-jum tas-Sibt hekk kif iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fetaħ il-bibien tiegħu għal min xtaq jingħaqad ma' dan it-tim. Ir-rispons kien tajjeb ħafna. Ġew ħafna nies, matul il-ġimgħa ovvjament kienu mqasmin anke biex jiġru l-kodba, kienu qasmin skont il-kunjom. Illum għaw il-recruitment day, jiġifieri mal-volontiera, l-istess kellna baħar ta' nies dolodu wkoll, jiġifieri ir-rispons kien tajjeb ħafna. Żgħażagħ li qed jinvolvu ruħhom fil-politika għall-ewwel darba u anzjani li rtiraw mix-xogħol u għandhom ħin fuq idejhom sabu kawża komuni. Dik li jgħinu l-Partit Laburista jibqa' l-akbar partit politiku f'Malta. Kull min żar iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sab qasam tajjeb għalih. Mhux se jiġi volontier li mhux se nsibulu parti fejn jista' jagħti s-sem tiegħu. Qegħdin nitolbu n-nies ikunu jgħidulna x'jixtiequ jagħmlu huma għax unut li nitfa' persuna f'post meta ma tkunx għal qalba x'u mbagħad ma jibqax volontier ma jiġix iktar. Allura qed nippruvaw inkunu magħhom close kemm jista' jkun biex jgħidulna x'inhi x-xewqa tagħhom. Għal xi ħinijiet l-atmosfera kienet saħansitra tixbaħ dik ta' kampanja elettorali. Din l-attività li għaddejja bħalissa tal-JM10 urid interess mal-volontira kollha prattikament u minn hawnhekk inħeġġeġ anke volontira ġodda biex jiġu jingħaqdu magħna għall-attivitajiet kollha li jkun hawn matul is-sena. Mill-konferenza ġenerali ta' April għall-ewwel ta' Mejju u għal din il-ġimgħa ta' JM10, il-Partit Laburista ma waqafx. B'kull inizjattiva li saret jew qed issir għandha l-iskop li n-nies ikunu protagonisti.